Huwa ta' ferħ kbir għalina l-koll li nilqgħu l-aħbar li wieħed minna l-Arċisqof Mario Grech intgħażel mill-Papa Franġisku biex ikun kardinal ta' Santa Romana Chiesa jgħidu. Xi tfisser din il-ħaġa? Tfisser li wieħed minna se jkollu peace enormi l-qudiem meta jintalab jagħżel is-suċċessur ta' Pietru. L-Arċisqof Mario intgħażel mill-Papa biex ikun segretarju ġenerali tas-Sinodu. Bil-mod kif il-Papa Franġisku jifhem il-Kurja Romana, ġifieri l-kollaboratorju tiegħu, l-Arċisqof Mario huwa imsejjaħ biex ikun wieħed mill-kollaboraturi li żjed viċin il-Papa Franġisku. U peress li huwa kap ta' wieħed mid-dipartimenti importanti fil-Kurja Romana, il-Papa, ma' din is-sejħa li għamel lill-Arċisqof Mario kien hemm ukoll il-fatt li il-kap ikun ukoll kardinal. Nistennew biex inkunu nafu x'titlu se jagħti il-Papa lill-Arċisqof Mario għaliex meta jikkreah kardinal il-Papa wkoll jagħtih knisja li huwa titulus li ġeneralment tkun djakonija. Il-kardinali huma mqasmin f'tliet kategoriji bħad dioċesi, hemm il-kardinali djakni, il-kardinali presbiteri u l-kardinali isfijiet. Kollha huma isfijiet b'eċċezzjoni ta' xi wħud li meta jsiru kardinali u ma jkunux isfijiet jitolbu l-Papa biex ma jiġux ordnati kardinali bħal għamel fil-każ ta' din is-sena il-Patri Kapuċċin Raniero Cantalamessa. Imma l-Arċisqof Mario Arċisqof diġà allura bħala kardinal jingħata knisja bit-titolu djakonali inkun sabiħa ħafna jekk il-qudiem inkunu nafu li hu t-titulus tal-Arċisqof Mario Grech bħala kardinal. Il-kardinali kienu dawk li jirrappreżentaw il-kleru Ruman għalhekk djakni, presbiteri u isfijiet u wieħed mir-rol importanti tagħhom bħala l-kleru ta' Ruma kien li jażlu is-suċċessur ta' San Pietru l-Arċisqof ta' Ruma. Aħna nitolbu ħafna għall-eminenza tiegħu il-Kardinal Mario Grech, nawgurawlu ħafna fix-xogħol ġdid tiegħu u nitolbu għalih jasal il-mument meta jkollu jieħu r-responsabbiltà fuqu flimkien ma' sħabu il-kardinali eletturi u aħna mbagħad ikollna ċans ukoll li naqdu magħhom fit-talb. Nimmaġina l-Papa Franġisku m'għandux għaġla biex jasal dan il-mument, lanqas aħna imma id-dinja nafu kif iddur u aħna nieħdu l-opportunità biex mhux biss inselmu lid-djoċesi ta' Awġex li għandha l-ewwel wil tagħha bħala kardinal tal-Knisja Kattolika, imma jiena l-ewwel ħsieb tiegħi imur dejjem għall-ġenituri tal-Kardinal Grech. Għal-mamma tiegħu Stella, l-papa tiegħu George, nifraħilhom, nawguralhom, il-ħutu wkoll, il-ġirien tagħhom, b'mod speċjali l-parroċċa ta' Kerċem u nitolbu ħafna għalihom. Eminenza, nawgurawlek mill-qalb.